Lura maħna fuq is-sodda ta' sibtek u bananna l-Andrej kif rajtu qabel ir-riklami. Nixi ringrazzja wkoll minnu fih li l-Metres Collection illi bis-saħħa tiegħu nkun nistgħu nagħmlu wkoll din is-sezzjoni grazzi lit-tim kollu ta' Metres li għatina s-sodda minn ġimgħa għal-ġimgħa. U propju konna il-miżen tagħna jnoqgħod nissetjhom, all right ja tajjeb. Komda ħafna. Tajjeb dik laqgħa xkun ħannulek minn isfel ukoll. Tista' tiġi sandwich jekk trid. Tiġi hekk. Kif inti l-ewwel nett? Tajjeb, inti? Wara jien tajjeb. Nkun sibt ma' n-nies, allura nkun tajjeb żgur. Ismani, wara sarà stretta, x'ħadd tagħmel x'impjanat? Mela, bħalissa qed nħu żmien qed ikolli żmien ta' break tiegħi. Ili biex nitħanqa f'sena. Sissa. Ħajjin nexxielek imma tieqaf sena? Sena war qiegħed l-snin ngħidha. Kelli klikka. Kelli klikka ħanqaf sena. Ħajkompli klikka. Ħankompli. Wara klikka ħanqaf sena. Beda sara stretta. Ma stajx ngħidlu li laqas. Issa bħalissa qiegħed kwiet. Inti bdejt immodella madwar 10 snin ilu kont tilab il-futbol, fifat naħseb ħafna modelli rġiel din nara fihom li jkunu footballers jilabu l-futbol u mbagħad imorru għall-modeling. X'tak li timmodella? X'kienet l-ispirazzjoni li tajt rid nimmodella? Mela jiena bħala ħwejġ dejjem inħobbhom, li kont inħobb inżomm ruħi tajjeb. It-training parti minni għamilt minn dik li 8 snin għab il-futbol, ġifieri, kif għafna bil-futbol bqajt immur il-ġim. U daqqa xħabib tiegħi ejja Herschel. U ngħid le, ejja hekk u ngħid le. Insomma, mort nara darba fixni awards. Ma tax nimmaġinak tajt le jien imma. Għax kont dejjem iffukat. Le, tkun tħobb tidelek meta tkun modella kif żmien, allura sek taf kif. Imma kont dejjem iffukat fuq futbol, qed tifhem u training u xogħol, kont tedni kif nibda l-biżniss tiegħi wkoll. Imbagħad murtna darba fix-Fashion Awards u tara. U spirajt. Li tilħaq. Illum qed tallem ukoll qed tgħin lil ħadd ieħor biex jispira fid-dinja tal-immodellar. Iva, mela jiena nagħlem mal-kumpanija li tallimt jiena. Għaw interess. Minn naħa tal-ġuventu qegħdin ngħidu issa. Il-ġuventu dejjem kienu naqa' niqsejn mill-mitfajlit fajlit tara ħafna. Imma qed ninbidlu, ha? Qed jiżdiedu n-numru ta' rġiel. Kif taqbad tgħid Raġel lum sar iżomm irruħu wkoll iktar, qed ikun hawn ħafna opportunitajiet għall-irġiel qabel kienu jkun hawn. Żgur ikollna Mr. Bird ukoll. Ismani, rid tinsaqsi wkoll, ikolli ħafna fattat li inti l-ewwel raġel li għandna bħala modell f'din is-sezzjoni, però kelli ħafna nisa. U nara sfortunatament niddiq ngħidha imma jkun hemm naqa' ġelużija, ejra, bejnietu f'diversi konkorsi. Kelli min jinsaqu l-bisi, min jitfa' xi tazzan bit ta' parsi biżball, min sab anki l-libsa tiegħu kollha xema u marbix jilbisa u timmaġinawx ġara. L-irġiel huma minn dat tip jew ftit inqas. Sfortunatament lejra qiegħda kull imkien. Ġieli ġara kifilek. Jien ma tantx jien kont inkun iżolat ħafna. Tinqata' għalik. Jien naqata' għalik nagħmel xogħli ngħid mort tal-fashion show daqshekk. Ovvjament, għatt ma kien jinteressani. Għatt mamlu lek xej li lek personali. Ma nejlek ġili provaw. Ma ġili provaw f'kollox, di lejra anka fi xolti, għak kunem minn jiprova ma għatt mar nisċu loħat jemmen xej. Dem n-tafa muħni f'dak li kunet namel, jek fashion show, jek photo shows, u dem noħroċ. ċjamlu, ma jgħi ċjamlu. La ġili rajt u koll, ġili rajt, eżempju, ġili jahbu l-bisi tal ġili uħra għat fashion show. Ġejjiet tmur tilbes il-libsa tiegħek u ma ssibix. Qed ngħidlek jaħbu ilhom hija. Jew bidlu ilhom. Ġieli qabel fashion show, jinġab dawk il-klik hekk. Qed tifhem daħlu tafna fit minn daw, jiġifieri ma jaqgħod magħmlu bija u b'dak dejjem wasalt fejn kelli nasal. Jien naħseb anke mill-aspett tal-modellar anke fil-qasam ta' raġel jgħinek ħafna toħorġ il-karattru. Turi iktar inti minn inti u. Hemm ħafna jiġu għandna jitgħalmu iktar u iktar biex joħorġu ċertu konfidenza. Ħafna tintaqa' ma' ċertu nies, tintaqa' ma' ċertu klassi ta' nies ukoll. Tkun meta hemm ħafna tkun promotions kemm fashion shows, titħallas ma' ċertu nies li anke wasti tla' fuq catwalk. Trabbi dik il-konfidenza, il-self-esteem tiegħek is-saħħu. Aħna meta nal-mom, ġiena l-mom ukoll, kif għandek tmur waqt casting, kif għandek titkellem, din tħares li influence. Ġintom mhux biss id-dehra bħala modellar imma tittoħroġ ukoll inti ġifieri. Il-body language kif tpoġġi. Ħalla l-logħba miegħek, logħba ħelwa jisimha Nażel Lil.
jina ħallu lik żewġ personatajiet u tittażel bil-fors waħda jew wieħed minnhom. All right? U għajd li għalfejn. Nibdew? Ok. Tlaqna, mela, Andrej Grek bejn Claudia Faniello u Deborah Si. Nażel lil? Diffiċli. Nażel lil? Nażel bħala klassi ta'. Issa tażel kif tażel, imma tgħidli wara għalfejn. Imma bejn Claudia u Deborah Si inti tażel lil? Bħala kantanta favorita, ma nafx. Claudia. Claudia għalfejn? Extra wet mill ħbib kbar tiegħi, bħala kantant għedlek. All right, tajjeb, mela ħana ddwattini koppja fil-fatt għandna lil Jennifer Aniston u l-Angelina Jolie. Jennifer, għaliex? Għandek brunetti, għadha ġibun iktar brunetti. Ok, tajjeb, mela naddu għal tielet ritratt, tielet koppja ta' ritratti li għandna u hemmhekk għandna lil Claudia Kallejja u lil Su Rossi. Sej kollok tażel lil xi ħadd, ħadd muħajħu għalih. Naf xi tqub bħalissa. Mela, bej Claudia u Su? Mela, ovvjament, neħbu kbar tiegħi, imma nallem ma' Su u iktar close ma' Su. Mela, nażel. Sej Claudia nażel lil Su. U jien nażel lil Claudia, ma' ħadd muħajħu għalih, nażelhom it-tnej. Mela, għażilt il Su. Tajjeb, għan iktar ħanaġlu, ħanaraw minn għandna hemmhekk, għandna lil Rihanna u Beyoncé. Hawnhekk. Itnellu ma nista? Le, ma tista. Uwejja. Għalfej, għazel persona u għalfej. Beyoncé, għajni għablu. Ta' għazel il-Beyoncé, jista. Le, Rihanna. Rihanna, sorry. Rihanna, għajni għablu. Sorry. Rihanna, jgħab Beyoncé. Beyoncé u Rihanna. Ta' għajni għablu. Aħna t-sewa. Right. Bix rajna Beyoncé, minna. Ok, Rihanna. Tajjeb. Mela, fadal niktar. Għanaddu għal ritrattiħor. Mela, l-esti, għarret, l-obatani kolla ta' għafawnek. Grazzi li kont maħna, nawgħalek ħafna fariz biħ, ta' jepek, nishtiħek u kol, forsi ta' di parir il-dawk li jishtuq jitlu fi xena tal-modellar u forsi jekk jistħu u għedin l-ura, xnajdu l-u? Tux album, hija dinja pjuttost interessanti, ħafna, L-idea, kull ħaġa tagħmel fil-ħajja għandek titgħallem, jiġifieri jekk interessat m'għandek xoq ta' qalbek u tasal. U dejjem l-ewwel darba. Għandi jiena wkoll ħafna affarijiet sbieħ kif għatilkom dal-waqt kellna l-għandej ħaltaqgħu ma' bejn kamil dal-waqt u ħanitkellmu fuq diversi affarijiet kif inħaddej bħalissa x'se jagħmel das-sajf u anki ħanaraw silta mill-VIP House. Ħajkolli naddjaw nek, thank you, ta' mellax. Et namillu mis-sinja li ħat manduna. Għandi għaw nek l-imħadda, grazzi l-Mattress Collection, għandek il Comfort Latex Pillow, dinja tijak. Għandek ukoll Borzam li jaħelu, grazzi l-Dillons House of Candy, għandek ukoll Chirizo Snacks, għandek ukoll Code Zero, Hair Interpreters, Protti Kazamija u Wikel minn James Caters tal-li kont maħna tajjepek. Grazzi ħafna, nawguralek il-kumplament ta' sajfi tajjeb issa gawdi kem tifla. Ħankun maħkom nofti tiħor fil-fatt issa ħanaddu għall-ikla tajba fl-imkien ma' Ġozmar u ħaniskopru x'esperjenza għadda minna dal-axar Neville Refalo.